Il-ġurnata tajba. Xtaq ta' samakom, ek xie riflessjoni fuq il-tema ta' kam sajf. Illi għanna għedin nipreparaw u fl-istessin nħarsu għoddin biex neċċelebrawh fuq s-solu ġej. Tema ta' din is-sena kif ta' fuqija ħinin il-fuqra fl-ispirtu għax tagħhom jasħal ta' tasmawiet. Aħna bnedmin maħluqa fuq is-sura u x-bija ta' Alla. Kreaturi illi għanna diversi limiti u fl-istessin Anke kif tajna l-kelma ta' Alla fil-Bibja, aħna mistednin biex insiju nixfokka lill-Alla, permezz tal-grazzja tiegħu innifsu. Meta l-bniedem fl-istess ħin ħaseb illi seta' jsir bħal Alla mingħajr l-għumra tiegħu, il-bniedem imtela bis-superbja. Ma baqax ħobb u dar kontra Alla. Dan insibuh fit-tielet kapitlu tal-Ġenesi. Alla sar bniedem f'Ġesu biex jirina kemm hu prezzjuż il-bniedem u għalhekk biex jagħtina l-ħajja u l-ħajja bil-kotra. Għalhekk biex nobdu l-kmandamenti tiegħu biex il-ferħ tiegħu ikun fina u biex il-ferħ tagħna jkun sħiħ. Għalhekk inkunu ħenin jekk nafu li għandna bżonn lill-Alla u l-imħabba tiegħu. Aħna ngħidu li ħadd ma jista' jagħti minn dak li m'għandux. U aħna ma nistgħux inħobbu jekk aħna ma nkunux mimlija bl-imħabba li ġejja minn Alla li jħobna. Għalhekk li ngħix il-faqar fl-ispirtu jfisser li jien nagħraf li għandu bżonn lill-Alla u li mingħajru ma nistax inħobb mill-qalb bla ma nistenna xejn lura. Ifisser li rrid inkun umli u nagħraf li jiena nkun ħieni mhux biss bis-saħħa tiegħi għandu bżonn lill-Alla u bżonn il-ħobb li xurxin u għandu wkoll bżonn ta' ħaddieħor. Mhux taf xejn Ġesu kmandana biex inħobbu lill-Alla u lil xurxin. B'hekk, meta ngħixu fil-prattika s-solidarjetà ta' kull persuna, ikunu qegħdin nirbqu s-superfja u l-individwaliżmu li aħna tant ingergu kontrih. Din tirrifletti ruħha wkoll fl-istil tal-ħajja tagħna. Aħna ngħixu f'soċjetà illi ġġejla nemmu illi aktar ma nofqu aktar ma jkolli affarijiet materjali jiena b'mod individwali jiena aktar ser insir kontent aktar ser nkun aċċettat minn ħadd ieħor. Dan l-istil ta' ħajja jippromovi l-individwaliżmu fejn jien ma jibqax importani mill-ġid tal-oħrajn imma biss kemm se jaqbilli jien. Ġesu jirina, li jekk aħna nħobbu, jekk aħna nagħtu mill-qalb lill-Alla u lil xurxin, aħna nirċievu dan kollu għal 100 darba iżjed, hekk kif insibu fl-Evanġelju ta' San Mark kapitlu 10. Meta aħna nħobbu u kunu ġenerużi, meta aħna nintolbu lill-Alla u kunu onesti u naħfru bl-għeluna tiegħu, is-saltna ta' Alla, is-saltna ta' mħabba vera, ġustizzja, ħniena u libertà tikber fina. Din il-paċi tikber ukoll bejnietna biex nikkrew komunità fejn fija Ġesu u preżenti. F'din il-komunità fejn naqsmu l-ġid tagħna nistgħu wkoll ngħixu dik il-għena tal-qalb li Ġesu jaqabbilha ma dik il-ġawra tan prezzjuża li meta negozjant induna biha imur bih kull ma jkollu biex jixtrilha.